Triq Sant'Anna fl-aħħar jum tal-Karnival vojta mill-Grand Defilé li s-soltu timlija b'kuluri, kostumi, maskeruni u l-karrijiet tal-Karnival. Ir-riħ qawwi punent Majistru li anke l-Uffiċċju Meteoroloġiku ħareġ twissija dwaru sfratt tal-aħħar jum tar-Renju tal-Karnival. Id-disappunt fuq wiċċ id-dilettanti u l-parteċipanti miġbura mal-karrijiet fil-fost ta' San Ġagbu kien evidenti. Mdejjaq ma tantx kontentu għax fimni ma nistgħux noħorġu għall-Karnival hija xi ħaġa li tiġi darba f'sena. Minn dal-ħin qudiem issa suppost ġiet ħankunu naqra hawnhekk, suppost iktar tard ħajġu nagħmlu naqa' diski u nagħmlu naqa' Karnival isu bejnietna ngħidulu aħna kieku n-nies ġifieri jieħdu pjaċir xorta magħna u nisfel u nieħu ritratti u hekk affarijiet. Mbagħad suppost mad-disa nibdew ninżlina l-maħżen biex nerġgħu nniżlu l-karrijiet l-isfel bil-motu. Sintendi wara sena xogħol, ovvjament kont trid tgawdih anke b'rispett lej il-helpers li jagħmlu sagrifiċi kbar. Karnival jintefqu diversi flus ukoll biex tipproduċi dat tip ta' karrijiet illum il-ġurnata. Wieħed jifhem il-health and safety issue u dat tip ta' riħ huwa riskju kbir. Aħna dejjem nisperaw li l-villaġġ ikun l-eskem jista' jkun malajr għaliex hemmhekk tistanka tgawdi l-karrijiet f'atmosfera sabiħa. Il-Kap Eżekuttiv ta' Festivals Malta Franza Ġus sostna li d-deċiżjoni ttieħdet wara konsultazzjonijiet ma' esperti u awtoritajiet. Mhux kwestjoni li għax inkiser xi ħaġa. Inti għandek karrijiet joperaw fit-toroq dak ir-riħ fuqhom, ġifieri jekk għalax qed jinkissru xi affarijiet jmorru fuq in-nies bniedem jista' jweġġa'. Jekk inħares lura kemm il-CEO din hija l-iktar deċiżjoni jiebsa li qatt kelli nieħu. Tifhem li dax-xogħol kollu n-nies li jkunu qegħdin apparti l-karrijiet għandek in-nies bil-kostumi, dak il-kostumi sbieħ u li jiswew ħafna flus. Minkejja r-riħ, familji ma qatawx qalbhom u rħewla lejn il-belt biex ikawdu l-aħħar jum tal-Karnival qabel għada l-erba' jibda r-randan.